L-Uffiċċju tal-Ombudsman Parlamentari qal li l-Awtorità tal-Ippjanar għandha saħħaħ l-infurzar kontra l-imwejjed u s-siġġijiet tal-istabilmenti tal-ikel u ristoranti li jitpoġġew illegalment fuq il-bankini pubbliċi. F'dokument bit-titlu Ensuring Safe Unobstructed Mobility on Public Pavements and in Public Places, il-Kummissarju tal-Ambjent u l-Ippjanar Anan Saliba qal li l-bankini huma parti mill-infrastruttura pubblika u mhux estensjoni privata tan-negozji. Sieħ din il-kwistjoni bħala serje li taffettwa lil kulħadd, speċjalment lil persuni vulnerabbli, fosthom lil familji bit-tfal żgħar, lill-anzjani u l-persuni b'diżabilità. Qal ukoll li l-ingombri jostakolaw ukoll l-aċċess għas servizzi tal-emerġenza. Fir-rapport li sar wara talba li għamel il-Kummissarju għall-Anzjani, il-Kummissarju tal-Ambjent, fakkar ukoll li l-ingombru mhuwiex biss inkonvenjent, iżda dak li ddeskriva bħala falliment tal-ħarsien tal-obbligi legali, inkluż dawk Ewropej. Fir-rakkomandazzjonijiet tiegħu il-Perit Saliba qal li l-Awtorità tal-Artijiet għandha tippubblika l-konċessjonijiet kollha li nataw lin-negozji u tifforzhom mod trasparenti fosthom billi toħroġ multi skont kif meħtieġ. Qal li hu biss riċentament l-Awtorità tal-Ippjanar bdiet timmarka żoni għall-imwejjed u s-siġġijiet qabel jingħata l-permess għall-iżvilupp. Il-Perit Saliba nnota iżda li din il-prassi ma tapplikax għall-iżvilupp li kienu diġà approvati qabel daħlet fis-seħħ din il-proċedura. Sema li f'każ partikolari ġiet installata sistema ta' alarm biex ikun faċilitat l-aċċess għas-servizzi tal-emerġenza. Waqt li rrikonoxxa li din il-miżura tista' tkun soluzzjoni għal żmien qasir, il-Perit Saliba mela ċara li din il-proċedura m'għandix tieħu post il-bżonn ta' infurzar serju effettiv mill-awtoritajiet. Hawnhekk il-Perit Saliba propona wkoll li l-Awtorità tal-Ippjanar u l-Kunsilli Lokali għandhom jingħataw iktar setat u riżorsi sabiex isiru aktar spezzjonijiet f'każi ta' ingombri ta' bankini pubbliċi. Appella biex isiru emendi legali meħtieġa li jassiguraw ħarsien lejn id-dinjità u drittijiet ta' kulħadd.